F'lejl ta' xitwa ġewwa Betlem, f'kesħa kbira f'armi ftuħ, daħlet ommu wildet jiben qalbi l-bejjem li saħnu. Diklom f'qajra Marija u Ġesu dik it-tarbija. Huwa ġie mis-sema fostna, ħalla l-kobor ħalla il-ġid, fil-faqar fid-batija, rrit jinħebba l-aqwa sid. Qalbi l-foqra u li msejknin, magħhom kien Ġesu ħanin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Nkomplu l-ottava tal-miliet is-sitt jum, u jekk inħejju ruħna biex aħna wkoll narfu sew il-preżenza ta' Alla fostna, u aħna wkoll narfu ninaqdu mal-kant tal-anġli billi infaħruh lil Alla għal preżenza tiegħu f'magħna. Jew għalhekk ħuti fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Ġiġi Ħili u l-familja. Nitolbuk u Alla li tista' kollox biex it-twelid ġdid ta' ibnek bħala bniedem jaħlisna mid-dnub li ilu jżommna mjasra taħt il-madma tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Qiegħed nikteb lilkom uliedi, għax intom dnubietkom maħfura bis-saħħa ta' jismu. Qiegħed nikteb lilkom missirijiet, għax intom araftu l dak li hu sa mill-bidu. Qiegħed nikteb lilkom żgħażagħ, għax intom elibtu l-ħażin. Ktibt lilkom tfal, għax intom araftu lill-Missier. Ktibt lilkom missirijiet għax intom araftu lil dak li hu sa mill-bidu. Ktibt lilkom żgħażagħ għax intom qawwija u l-kelma ta' Alla qiegħda tagħmmar fikom u intom elibtu l-ħażin. Tħobbux id-dinja u anqas dak li hemm fiha. Jekk xi ħadd iħobb id-dinja, l-imħabba tal-Missier ma tammarx fih. Kull ma fiha d-dinja, jiġifieri
il-ġibda tal-ġisem u l-ġibda tal-għajnejn u l-gburija tal-ħajja, dan mhuwiex ġej mill-missier imma mid-dinja. U d-dinja bil-ġibdiet tagħha tgħaddi. Iżda min jagħmel ir-rida tal-Alla jibqa' għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Ħajjifirħu smewiet u titenna l-art. Għatu lil-mulej familji tal-popli, għatu lil-mulej sebħu qawwa, għatu lil-mulej is-sebħ ta' jismu. Ħajjifirħu. Ġibulu l-offerti u jidħlu fil-btieħi tat-tempju tiegħu. Inxteħtu quddiem il-mulej b'tiżjin qaddis, tredu quddiemu nies kollha tal-art. Ħajjifirħu ismaw. Ejdu fost il-ġnus, il-mulej jisaltan u jżomm sħiħa id-dinja biex qatt ma titħarrek u li jġudika il-popli bis-sewwa. Ħajjifirħu ismaw. Alleluja. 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 Jum qaddis feċċa lina, ejjew ġnus, qimu lil-mulej, illum dawl kbir niżel fuq l-art. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Marija u Giuseppi ħadu lil Ġesu f'Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej. Kien hemm waħda profetissa, Anna, bint Famuel, mit-tribu ta' Eser. Kienet imdaħla ħafna fi żmien. Wara ġbubitha kienet għamlet 7 snin miż-żewġa, imbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju lejl u nar taqdi lill-Alla fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trott ħajr lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom ta' Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bil-erf u l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġilu tal-lum meħud minn San Luqa jippreżentalna l-għeluq tal-preżentazzjoni ta' Ġesu fit-tempju. U jpoġġilna quddiem għajnejna din l-armla Anna li jgħidilna li wara li romlot kellha 84 sena u ma kienet titwarrab qatt mit-tempju. Lejl u nar taqdi lill-Alla. Din eżjes hija l-missjoni mhux tal-anzjani jew tan-nanniet, imma hija l-missjoni ta' kull bniedem li jintebaħ bil-preżenza ta' Alla u li jintebaħ li l-missjoni tagħna mhijiex dik kif qalilna infatti tant tajjeb fl-ewwel ittra San Ġwan. Ħafna drabi aħna norbtu qalbna u ħajjitna ma' dak li ju tad-dinja, ma' dak li jintemm. Din il-mara tallimna Anna, tallimna ma' xiex għandna norbtu qalbna. Fix-xjuħita hija għalliema tal-ħajja tagħna. Naqdu lill-Alla bil-kant ta' tifħir u billi nitkellmu fuq.
kemm nitkellmu fuq affarijiet, kemm nikkummentaw fuq xulxin. Imma nistaqsi fil-familji tagħna qed insibu mument fejn anke ma' uliedna inkellmuhom dwar Alla. Qed insib mument fejn jien naqsam ma' dawk li huma eżiesa għalija il-kelma ta' Alla li twassalli il-Knisja għall-inqas ta' kull nhar ta' Ħadd. Ejjew nitolbu il-Mulej biex lilna jagħtina proprju din il-grazzja biex nikbru qudiemu fl-imħabba u ngħinu li tfal li żgħażagħ tagħna jagħmlu esperjenza vera tal-imħabba tiegħu. Il-Verb sar bniedem u għoġbu jammar fostna. Nitolbu biex aħna il-koll inħarsu b'fedeltà id-dinjità li ksibna fit-twelid ta' ibnu. Ngħidu flimkien, ħajġib isliem it-twelid tiegħek Mulej, ħajġib isliem it-twelid tiegħek Mulej. Biex kull nisrani jwettaq ir-rieda tiegħek mingħajr ma jidħol f'kompromessi mad-dinja ta' dnub. Nitolbu sabiex l-anzjani isibu l-għajnuna u r-rispett mill-familjari u mill-ħbieb tagħhom u jħossu li huma meħtieġa fis-soċjetà tagħna. Nitolbu biex fil-ħajja ta' kuljum il-koll kemm aħna nikbru fil-għerf, fil-grazzja u fil-fedeltà tagħna lejn Kristu u l-kelma tiegħu. Nitolbuk Mulej biex tkompli tkun id-dawl li jdawwal il-ħsibijiet tal-familjari tagħna. Għati l-qawwa li kull familja issir tassew tempju ħaj tiegħek. Nitolbu. Missier Qaddis, ibnek ġie fid-dinja biex bil-milja tiegħu aħna nirċievu grazzja fuq grazzja. Għenna biex inħarsu dan id-don li inti tajtna, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Ismewiet jixdu l-kobor bil-ħnina tal-Mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Klimna jxandar is-sebħ tal-latana, lubna jroddu bil-ferħ imaw ħajr. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek Mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn il-mistieri qaddisa tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzu ħajr lil-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr.
Għax bil-misteru tal-verb mamul bniedem, rajna dawl ġdid bid-dija tiegħek, hekk li aħna narfu li l-Alla f'sura li naraw u bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk flimkien mal-anġli aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Għaddis. Mulej Alla tal-Iżist, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Għaddis tas-sewwint mulej intilajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfran ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana li tolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikkun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla.
Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. ħallejtu Alla s-sema biex teħx fosti il-bnedmin, sir bniedem wieħed minna biex tibdili l-ħatjin, sir bniedem wieħed minna biex tibdili l-ħatjin. Bambin ċkejken ħelwa tarbija, mejja eħlisna mill-lajb tal-ħtija, u Alla taħnina, min kem dbatija d-dejt, minħabba dawk li fdejt, min kem dbatija d-dejt, minħabba dawk li fdejt. Lemħu kutredu l-kwikeb, xinraw tarbija far, imqeda fufti tiben, għalli fqar fost il-fqar, imqeda fufti tiben, għalli fqar fost il-fqar. Widdew bil-qawwa biex bl-izbaħdija juruħ lewietek l-ommok Marija, u maħallina f'dirajna inbennu, u ma qalbna inħadnu, f'dirajna inbennu, ma qalbna inħadnu. Nitolbu. U Alla, inti tqarribna lejk bis-sem li tatina fis-sagrament tiegħek.
Kabbar fi qlubna il-frott tal-qawwa tiegħu biex waqt li nirċievu dan id-doni minn għandek bih stess nitħejjew tajjeb għalih. Bi Kristu Siedna. Kiew nippreżentaw il-mulej illum taħt il-manta umna Marija, ir-romol tagħna u l-anzjani tagħna biex hekk il-ħajja tagħhom tkun tassew mimlija bil-paċi tal-mulej u jarfu jinżġu innu ta' tifħir kif kienet tagħmel Anna fit-tempju. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ninni la tibki xizjet, ninni Ġesu bandi. Ħallina l-biki, għaxaħna nidimmi. Ejjew, ja anġli mis-sema mija, taraw lil-min ħalaqkom bambin ġewwa l-fisqija. Ninni la tibki